Sfortunatament, fost il-Partitari Laburisti ħallit ħafna disillużjoni għax l-ajdut dakinhar kien illi se jkun hemm gvern Laburista. Ovvjament ħafna nies oħra fosthom floaters, businessmen illi ħasbu li ħajkun hemm switch fil-gvern kienu qed jittamaw għal switch li tagħti nifs ġdid lill-pajjiż. Sfortunatament, ovvjament id-diżillużjoni tidħol għax tgħid tara. Ir-riżultat li kellu jasal ma wasalx, il-pajjiż għadu staġnat bl-istess partit fil-gvern għal dan l-aħħar 20 kważi 25. Għax hawn min qed jargumenta li bl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew noħroġ ma noħroġ nivvota. Finalment id-direzzjoni tal-pajjiż xorta waħda Lanqas xejn. Taqbel ma dat tip ta' argumenti? Lanqas xejn, għalfejn, għax inti ħafna fil-fatt ħanġibek eżempju wieħed. L-eżempju tal-VAT imħalsa illegalment wara l-ewwel ta' Mejju 2004. Kien propju x-xogħol il-ħidma intensa tal-MEPs Laburisti fiħdan il-Parlament Ewropew li ġabet dik il-bidla, dak ix-xenarju fejn ħafna nies indunaw li isma' hawnhekk qed inħallas ħafna liri dak iż-żmien, ħafna euro illum illi stajt żammejthom ġabuti. Tibda mill-isptar St. Luke's, il-famuża xumnija, il-tniġġis, il-problema tal-nuqqas ta' xogħol u nuqqas ta' investiment barrani. Ix-xogħol, il-kontribut li jagħtu l-MEPs Maltin huwa essenzjali fih dan il-Parlament Ewropew għax hija l-ogħla teatru, l-aqwa teatru fejn inti tista' fix-xena internazzjonali preżenti issa li aħna membri sħaħ, huwa l-aqwa teatru fejn inti tista' semma leħnek. Għaldaqstant inti importanti li hemm fuq ikollok nies ta' kwalità. Ma jistax ikun li inti jkollok nies hemm fuq li jitolgħu jagħmlu x-xogħol tagħhom b'mod u maniera li l-pajjiż mhux ħajgwadanja. Jekk inti hemm fuq mhux se jkollok nies ta' kwalità, nies li kontinwament ħajjaħdmu fl-interess tal-pajjiż, ir-riżultati ħajinħassu hawnhekk. Jekk inti ġifieri hemm fuq mhux se jkollok partit sod, kandidati serji bħal huma tal-Partit Laburista, illi jaħdmu kontinwament fl-interess ta' Malta, l-effetti ħajidru hawnhekk. Aħna wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Nispera li ħadtu pjaċir seguna. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill kandidati u l-familjari tagħhom talli jaċċettaw li jitkellmu magħna u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħkom it-telespettaturi. Sakemm nerġgħu niltaqgħu insellmilkom.